Il-Parlament se jinfetaħ għal pubbliku bejn is-Sibt 6 u l-Ħadd 7 ta' Ġunju. Ħabbar dan l-Speaker Angelo Farrugia f'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu. Il-Parlament huwa tal-pubbliku. Il-pubbliku għandu dritt ikun jaf x'qed jiġri tal-Parlament. Allura ħalmu open days biex japprezza dak kollu qed isir tal-Parlament. Uffiċjali tal-Parlament se jkunu preżenti biex jigwidaw lil pubbliku u jispjegaw il-ħidma li ssir f'din il-binja. F'dawn il-jumejn il-pubbliku se jkollu wkoll l-opportunità li jara esibizzjoni ta' xogħlijiet magħmula minn persuni li jinsabu l-ħabs wirja li se tittella fil-binja amministrattiva. Aħna jiena u inti qegħdin liberi, qegħdin hawnhekk. Min m'għandux il-libertà għandu wkoll jingħata l-opportunità illi jiġi hawnhekk u jesebixxi l-affarijiet tiegħu. U aħna ddeċidejna kemm il-grupp tal-Gvern u kemm il-grupp tal-Oppożizzjoni, bil-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonali sa flimkien miegħi bħala President tal-Kamra li l-ewwel wirja għandha tkun tal-ħabsin. Fis-6 ta' Ġunju se jitnieda l-istudju tal-professur Paul Bartolo f'forma ta' ktieb soċjo-edukattiv bl-isem ta' Winning People's Hearts. Ktieb li jitkellem dwar x'jiġri fil-ħajja politika u li anke fih analiżi dettaljata tal-kampanja tal-aħħar elezzjoni ġenerali tal-2013. Il-beħ ta' dan il-ktieb se jkun qed isir flimkien ma' beħ ta' pubblikazzjonijiet oħra tal-Parlament. Intant il-Parlament se jkun miftuħ għal pubbliku nhar is-Sibt 6 ta' Ġunju mid-9 ta' filgħodu sal-4 ta' wara nofsinhar u l-Ħadd 7 ta' Ġunju mid-9 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar. L-Speaker tkellem ukoll dwar il-kwistjoni tas-sigurtà fil-Parlament. Meta mistoqsi mill-ġurnalisti saħaq li n-numru ta' pulizija qassa huwa deċiż mill-Kummissarju tal-Pulizija. Huwa esprima tħassib għal fatt li fl-inħawi tal-bini tal-Parlament qed ikun hemm xi gruppi ta' żgħażagħ fil-għaxija u minħabba li l-bini huwa magħmul mill-ħġieġ huwa faċli li ssir il-ħsara. Farrugia stqarr ukoll li l-kameras ta' CCTV li hemm fil-Parlament mhumiex biżżejjed u se jkunu qed jiżdiedu fil-jiem li ġejjin.